Ftehim bejn l-Istitut għall-Istudji Turistiċi u l-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità għandu jwassal biex l-istudenti li jgradwaw mill-istess istitut ikunu mħejja bl-aħjar mod għal meta fil-post tax-xogħol jiltaqgħu ma' turisti b'diżabilità. L-istudenti se jingħataw lezzjonijiet li jagħtuhom iktar għarfien dwar l-aċċessibilità u l-inklużjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dan it-tagħlim se jsir minn persuni b'diżabilità. Dan qed ikun meqjus bħala vantaġġ għaliex il-persuna hija mħejjija mhux biss teoretikament iżda għandha wkoll l-esperjenza tal-ħajja. Id-direttur eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech irrimarka kif kull turist li jżur pajjiżna għandu jkollu esperjenza mill-aqwa u għalhekk din tħejja hija kruċjali. Il-modjum jinkludi kif għandek tiddilja ma' persuni b'diżabilitajiet differenti, x'għandek tgħid, x'm'għandekx tgħid, x'għandek tagħmel, kif għandek taġixxi f'ċertu sitwazzjonijiet. Ġifieri għalkemm aħna naħsbu li din hija tista' tkun naqa' komplikata l-biċċa xogħol. Allura huma qed jgħinuna biex aħna l-istudenti tagħna jelbu dik l-uncertainty li jistgħu jsibu ruhom f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Fuq kollox din l-inizjattiva se tkun qed tgħin biex pajjiżna jesplora kull tip ta' turiżmu, speċjalment fejn jidħol il-qasam ta' persuni li għandhom problemi ta' aċċessibilità, kif stqar il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis. Huwa in line ma' dak li rridu nagħmlu fejn jidħol Tourism for All, turiżmu anke lil persuni b'diżabilità. It-tieni qed nagħmlu servizz iktar effiċjenti biex nilħqu wkoll dawn in-nies b'diżabilità. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Justin Caruana sostnit li l-Gvern huwa impenjat li anke fit-turiżmu jindirizza l-bżonni ta' persuni b'diżabilità filwaqt li fissret kif din se tkun okkażjoni biex ikun irreġistrat titjib fil-prodott offrut lit-turisti. Din l-inizjattiva tissir b'kollaborazzjoni ma' numru ta' entitajiet ewlenija fosthom l-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu Maltija, l-Istitut għall-Istudji Turistiċi u l-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità.